Il-Prim Ministru Lawerence Gonzi jibqa' jinsisti li d-deputat Nazzjonalista Franco Debono għandu jaffaċċja l-konsegwenzi tal-li ma votax mal-Gvern fuq il-mozzjoni dwar Carm Mifsud Bonnici. Jiddispjaċini li dakinhar l-Onorevoli Debono iddeċida li jivvota mal-Oppożizzjoni xi ħaġa li ma setax u ma tista' qatt tkun aċċettabbli u kien hemm il-konsegwenzi ta' dak kollu kif fil-fatt spjegajt. Dawn il-kummenti qed jaslu wara li nhar il-ġimgħa Franco Debono bagħat ittra lill-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli li fiha qal li l-laqgħa tal-Ezekuttiv tat-Tnejn hija diġà pregudikata. Debono talab biex l-Ezekuttiv jirtira l-kundanna fil-konfront tiegħu u tiġi rtirata wkoll id-deċiżjoni li ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja, talba li se tkun diskussa fil-laqgħa ta' nhar it-Tnejn. F'kummenti ma' One News, Franco Debono qal li d-dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru Lawerence Gonzi ikomplu jikkonfermaw kemm din il-laqgħa hija preġudikata. Dan fil-waqt li minnaħa l-oħra Lawerence Gonzi baqa' jiddefendi lill-eks Ministru Carm Mifsud Bonnici. Jiena stennejt illi kulħadd jivvota b'mod illi inwaqgħu il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni u nagħtu l-fiduċja fil-Ministru Mifsud Bonnici. Franco Debono jgħid li fil-waqt li huwa qed jaffaċċja l-konsegwenzi għall-iżbalji ta' ħadd ieħor, il-Ministru Dolores Cristina ma ffaċċjat l-ebda konsegwenza dwar is-sospensjoni ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. L-istess Paltonio Fenek li ma ffaċċja l-ebda konsegwenzi fuq il-każ ta' Montebello ta' Borċ Hedli. Dan fil-waqt li Austin Gatt għadu ministru minkejja l-froġa fi trasport pubbliku u l-ebda konsegwenza ma ttieħdet fil-konfront tal-Ministru Joe Kassar fuq il-fatt li ġew appuntati konsulenti tas-saħħa mingħajr ma kellhom il-kwalifiċi neċessarji. Wieħed mill-konsulenti jkun ir-raġel ta' bint il-Ministru Cristina. Franco Debono ma' One News qal li f'dan l-istadju u qed jappella mid-deċiżjoni tal-Eżekuttiv mhux fuq kwistjoni ta' mertu iżda fuq kwistjoni ta' proċedura. Li ma' proċedura skont Debono tikser l-elementi bażiċi ta' prinċipju ta' ġustizzja naturali. Dan għaliex mhux l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kellu jieħu din id-deċiżjoni, iżda bord jew kumitat li hu separat mill-Partit Nazzjonalista, bilan li d-deċiżjoni bħal din tkun verament indipendenti u ġusta. Intant ma' The Times id-deputat Nazzjonalista Jean Pierre Farrugia qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jindirizza minnu fih il-kwistjoni Franco Debono. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jindirizza l-kwistjoni ta' governabilità għaliex ma jistax ikun jibqa' jkollu din is-sitwazzjoni f'mument meta qudiem il-Parlament hemm abbozzi kontroversjali bħal dak tal-IVF u l-koabitazzjoni.